Il-ġenerożità u l-altruiżmu tal-poplu Malti reġgħu kienu protagonisti. Din id-darba biex il-ħolma ta' Bjorn Formosa issir realtà. F'Xarabank li dedika programm biex jinġabru l-flus biex tinfetaħ dar li tagħti il-kura lil persuni bl-ALS spikaw id-donazzjonijiet numerużi, inkluż bosta ta' 300 euro jew aktar. Il-kawża ta' Bjorn fil-fatt issa hija 900,441 euro eqreb li ssir realtà. U flimkien mal-ġenerożità tal-Maltin spikkat ukoll l-aħbar li wasal il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt dan l-istess programm. Il-Prim Ministru Malti serraħ moħħ Bjorn li sakemm iddum din id-dar f'pajjiżna, il-Gvern se jieħu ħsieb il-finanzjament tagħha. In-nies qegħdin jagħtu biex jibnu din id-dar u li nista' ngħid il-Bjorn huwa li minn issa sa meta tibqa' teżisti din id-dar nittamaw li għandha jkollha snin kbar. Il-Gvern ta' Malta kull sena ħajkun qed iħallas l-ispejjeż kollha għal ħaddiema u għal dak kollha li jkun hemm. Aħbar li ntlaqet b'mod pożittiv fosthom mill-Arċisqof Charles Scicluna, li permezz ta' tweet ukoll kellu kliem ta' tifħir għal din l-inizjattiva li ddeskrivija bħala waħda inkoraġġanti u li tixpruna sens ta' ispirazzjoni. Inizjattiva li tkompli turi l-impenn soċjali tal-Gvern li juża l-flus skont il-ħtiġijiet tal-pajjiż u dawk l-aktar fil-bżonn. Xejn, dan dover tagħna naħseb ifhimni dejjem niftaħru bir-raġun l-ekonomija u dan l-affarijiet kollha. Il-flus għalhekk qegħdin hux għal min ikun hemm bżonn. Għalhekk għal Bjorn din kienet festa li fiha ċelebra flimkien ma' nies li tant tenuh pass ieħor biex il-ħolma li ħalli tama' akbar għal nies morda bl-ALS issir realtà. Għad meċ moment sabiħ bħal dan, vera intom nisbar, grazzi ħafna, jina nħobkom, grazzi.